Jekk ilek tistenna biex tara l-film il-ġdid ta' Beauty and the Beast, għandek iċ-ċans tkun fost tal-ewwel jekk tagħmel dan fi 17 ta' Marzu fl-Embassy Cinema tal-Belt. U minn barra li tkun qed titpaxxa bil-produzzjoni tad-direttur Bill Condon tkun qed tgħin ukoll il-Fondazzjoni Marigold li tgħin il-tant persuni f'pajjiżna. Fi Beauty and the Beast, Belle, tfajla sabiħ indipendenti, tinqabad bħala priġunier tal-bestja f'kastell. U minkejja l-biżgħat tagħha tibda ssir tħobb il-bestja sakemm tirrealizza l-qalb tajba li għandu. F'konferenza tal-aħbarijiet iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Marigold, Michelle Muscat, appellat il-pubbliku biex jikkonkorri bih ġaru f'avveniment li għandu jilħaq iktar minn għan wieħed. Imma se nkunu wkoll qegħdin nagħmlu fundraising biex dan ix-xogħol jibqa' għaddej. U kuntenti ħafna li l-Embassy Cinema flimkien mal-KRS ħadmu biex dan ikun possibbli. Se jkun event sabiħ fejn il-familji jistgħu jiġu jaraw dan il-film qabel ma jarah kulħadd bħalissa stennija kbira kif pajjiżi oħrajn. Filwaqt li ta' trendi kont tax-xogħol li qed isir minn Marigold, Michelle Muscat enfasizzat il-ħidma li għaddejja brabta mal-martrari tul dan ix-xahar. Fost oħrajn tkellmet dwar l-importanza tal-laqgħa tal-Ministri Ewropej dwar il-qasam tas-saħħa li se jsir iktar tard dan ix-xahar f'pajjiżna.